L-4 persuni li nqatlu ġewwa s-supermarket Ludi indifnu 3 ġewwa Ġerusalemm. Mal-2000 persuna fosthom il-President Iżraeljan Benjamin Netanyahu attendew għaċ-ċerimonja. L-etajiet tal-vittmi jvarjaw bejn 21 sena u 63 sena. F'ċerimonja oħra li saret fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fi Franza, il-President Franċiż François Hollande sellem li 3 pulizija li nqatlu fl-aħħar jiem. U għataħħom l-ola ġieħ Franċiż dak tal-Leġjon d'Honneur. U qal li dawn l-uffiċjali mietu b'kuraġġ, lubija u dinjità sabiex il-poplu Franċiż ikun jista' jgħix fil-libertà. Libertà li għadha tinħass minkejja t-teddita riċenti. Fil-fatt fuq il-faċċata ta' Charlie Hebdo li se tinbih l-4 reġa' feċ il-Profeta Muhammad. Fuq l-istess faċċata hemm miktub kollox maħfur. Il-Profeta kien impinġi b'dema taħt għajnejh u jżomm il-kitba Ġeżwi Charlie. Din se tkun l-ewwel edizzjoni tar-rivista wara l-attakk li seħħ il-ġimgħa li għaddiet f'Pariġi u kawża ta' domanda li kibret se jkunu pubblikati iktar miljuni ta' kopji. Kelliema rivista qalu li d-domanda speċjalment minn swieq internazzjonali qiegħda tiżdied, għalhekk mhux qed ikun esklus jkunu pubblikati xejn inqas minn 2 miljun kopja aktar minn dak maħsub. L-edizzjoni ta' din il-ġimgħa ta' Charlie Hebdo se tkun ukoll maqluba għal 16 il-lingwa differenti.